Fost il-benefiċċji li nakkwistaw bil-veġitazzjoni insibu l-insulazzjoni. Ma ninsewx illi il-pjanti għandhom bżonn ix-xemx sewwa sabiex ikunu jistgħu jikbru. Aħna mill-banda l-oħra xi kultant nistgħu ngħidu għandna wisq xemx, allura il-bini tagħna jisħon tajjeb li jirriżulta fl-użu eċċessiv xi kultant tal-arja kkondizzjonata. Allura billi nżidu l-pjanti mal-faċċati tagħna daw ikunu qegħdin jaqtgħu il-binja sewwa minn mill-qilla tax-xemx. Sħana flok tassorbi għal-binja, tassorbi għal-pjanta, u bekk iżżomm l-atmosfera iktar friska.